Grazzi, Sur President. Jekk hemm ħaġa li jidher lil kol kemm aħna nafu nagħmlu li nżommu id-djar tagħna notfa mbagħad niġu naqgħu nqumu minn dak li jkun qed jiġri barra mill-bib tagħna u sal-lum dik wkoll il-politika Ewropea dwar l-iskart. Iżda issa se ngħidu daqshekk. Daqshekk għaliex ngħixu f'dinja waħda u tniġġis f'naħa waħda tad-dinja jaffettwa lil kulħadd. Daqshekk għaliex importana mis-saħħa u mid-drittijiet ta' dawk li jgħixu f'pajjiżi li għadhom qegħdin jiżviluppaw. U daqshekk għaliex kull biċċa skart fl-Unjoni Ewropea għandna nħarsu lejha bħala riżorsa. Kollox għandu użu u l-ekonomija ċirkolari li nitkellmu noħolmu dwarha tista' ssir realtà biss jekk inwaqfu darba għal dejjem il-bliet bla standards li qed nikkreaw madwar id-dinja f'iktar pajjiżi li għandhom bżonn għajnuna u mhux żibel. Sur President, kien ta' pjaċira lija li ninnegozja din il-liġi flimkien ma' Pernil u sħabi l-oħrajn biex niksbu l-aqwa u l-aħjar għall-ambjent tagħna u għas-saħħa taċ-ċittadini kollha, anke dawk li jgħixu il-bot minnha. U permettili niftaħar bl-ikbar 3 kisbiet li se nkunu qegħdin nagħmlu jekk għada tingħata l-fiduċja għax-xogħol li wettaqna matul din l-aħħar sena. L-ewwel nett se nwaqfu darba l dejjem l-esportazzjoni tal-iskart tal-plastik il barra mill-Unjoni Ewropea. Sur Kummissarju, dan huwa skart tossiku qiegħed iwassal biex jinbidlu l-abitati naturali, jaffettwa l-biodiversità, innaqqas l-abilità li l-ekosistemi jadattaw għat-tibdil fil-klima u għandu impatt negattiv fuq il-produzzjoni tal-ikel u l-ġustizzja soċjali. Meta proponejt dan il-pass ksibt ħafna reżistenza iżda llum għandna maġġoranza assoluta tal-gruppi politiċi f'din il-Kamra li jaqblu miegħi u jgħidu daqshekk għall-plastik. It-tieni nett, kull skart ieħor li joħroġ il barra mill-Unjoni Ewropea għandu jmur biss f'impjanti li għandhom l-istess standards tagħna Ewropej. Ma nistgħu naċċettaw qatt li dak li jsir f'darna, li ma naċċettawx dak li jsir f'darna, ma naċċettawh imkien iktar madwar id-dinja. U fl-aħħar nett, inkunu qegħdin innaqsu l-burokrazija ġewwa l-Unjoni Ewropea biex l-iskart din ir-riżorsa tkun tista' tiċċaqlaq minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea b'mod ħafna aktar faċli. Għalhekk inħeġġiġkom għada inaqdu magħna b'vot għall-ambjent, għas-saħħa tagħna u għall-ekonomija ambjentali. Grazzi.